Il-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma qed tinvesti ma' 310 miljun euro fi pjan ta' investiment għall-10 snin li ġejjin li ftit inqas minn nofsu qed jiġi finanzjat mill-Unjoni Ewropea. Waqt li ta' rendikont dettaljat ta' ħidmet il-Korporazzjoni fis-snin li ġejjin, il-Kap Eżekuttiv tal-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma Karl Cilja spjega li l-pjan hu msejjes fuq 3 binarji: ilma, drenaġġ u New Water. Pjan li beda s-sena l-oħra li sissa minnu tiġa għanna ċirka 30 km ta' mejnijiet tagħna ta' pajpijiet tagħna li aħna kullet nabgredjaw fin-netwerk tagħna. Pjan li qed jiżgura strateġija għall-ilma ġewwa Malta għal 10 snin li ġejjin. Is-Sur Cilja fisser is-sena li għaddiet bħala rekord għall-korporazzjoni li matula naqset l-ilma li jintilef qabdet mal-miljun euro f'serq ta' ilma. Ipproduċiet 36.7 miljun metru kubu ta' ilma u qasmet ftit iktar minn 1.5 miljun metru kubu ta' New Water lil bdiewa. Irrimarka li l-kwalità tal-ilma tal-vit tjiebet għax kompla jonqos il-livell tal-ġebla fl-ilma u l-livell tal-klorin. Is-Sur Cilja assigura li l-ilma hu ta' kwalità tajba għax-xorb u għaddejja ħidma biex titjieblu t-toma. Żied li l-korporazzjoni qed tikkoordina ma' entitajiet oħra bħal Infrastructure Malta u Malene Malta biex jinbidlu s-servizzi f'kull triq li tinfetaħ għax-xogħlijiet. Spjega li għaddejja ħidma biex il-korporazzjoni jittejjeb l-infrastruttura. Semma fost oħrajn li se jingħaqdu l-ġibjuni biex l-ilma jkun ta' kwalità tajba mal-pajjiż kollu. Se jsiru xogħlijiet ta' titjib ukoll fl-impjanti ta' reverse osmosis u fl-infrastruttura ta' drenaġġ li se tara investiment ta' madwar 100 miljun euro fi kważi l-lokalitajiet kollha. Qed isir investiment ukoll f'dispensers intelligenti ta' New Water għal bdiewa li jagħtuhom b'kemm ikollhom bżonn ilma għat-tisqija. Sissa din is-sistema qed tiġi implementata fit-tramuntana tal-pajjiż. B'referenza għal bajjiet li ma tħallix isir hawn fihom matul is-sajf, is-Sur Cilja qal li apparti dik ta' San George f'Birzebbuġa fejn kien instab xugaman li nimblokka l-mejn u nħareġ id-drenaġġ fl-ebda każ is-sors tal-ħsara ma kienet l-infrastruttura tal-korporazzjoni. Għamilha ċara li n-netwerk jiflaħ id-domanda preżenti. Is-sistema tal-drenaġġ tlaħħa, infatti kważi l-każijiet kollha li rajna fis-sajf ta' bajjiet li jingħalqu minħabba l-ma kontaminat ma kinux ġejjin min-netwerk ta' drenaġġ. Insomma rajna entitajiet kummerċjali li għalmu mod illegali, entitajiet kummerċjali li kollhom konnessjoni ħażina, kellha konnessjoni mhux mantenuta mal-mejnijiet tagħna, allura ovvjament wassal li drenaġġ joħroġ fil-bajjiet, joħroġ fit-toroq tagħna. Is-Sur Cilja qal li bilan li ma jerġax ikun hemm l-istess problema is-sena d-dieħla inħoloq tim magħmul minn esperti tal-korporazzjoni, l-era u s-sanità li se jduru l-istabbilimenti kummerċjali u residenzi qrib il-baħar biex kun żgurat li kollox huwa f'postu.